Minkejja li diversi persuni u tfalli jkunu rikoverati fl-isptarijiet f'dawn iż-żminijiet ta' festi ma jkunux jistgħu qattaw dawn il-jiem mod normali bħal kulħadd, fl-isptarijiet xorta waħda jsir kull sforz biex l-atmosfera tkun waħda festiva. Fl-isptar tal-onkoloġija Serent Nimamo żorna s-sala ta' Rainbow World fejn kemm l-infermiera, it-tobba u l-impjegati kif ukoll il-Fondazzjoni Puttinu Cares mhux biss jarmaw is-swali, iżda wkoll joħolqu sentiment pożittiv fost dawk kollha li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Tkellimna ma' Caroline Gallia, tifel ċkejken ta' 3 snin, li se jqatta dan il-milied fir-Rainbow World jieħu l-kura għall-kanċer. Hija fisret kif minkejja li mhumiex għaddejjin minn żminijiet faċli, dawn l-isforzi jagħmlu l-atmosfera ferm isbaħ. Dan mhux biss fi żmien il-milied iżda matul is-sena kollha. Kull darba li konna viżit l-isptar jiġi għal-kimo, kull darba jilqawna jiftħulu l-kabord, il-famus kabordu u jtuħ prezent. U għall-ewwel kont nirrabja jien ngħidu m'hemmx għalfejn toqgħodu ttuħ preżent kull darba li niġu, imma mbagħad ikkonvinċewni taf kif li permezz tar-regali li jtuhom lit-tfal huma jassoċjaw l-isptar mhux ġast mal-uġieħ u mad-dwejjaq ta' treatment li qed jieħu, ma jassoċjaw ukoll mar-regali li jirċievu. Fost il-volontiera ta' Puttinu Cares sabiex iqajmu l-atmosfera fl-isptar hemm Alison Mizzi u Caroline Spiteri, żewġ ġenituri li wliedhom fiqu mill-kanċer snin ilu, iżda xorta waħda baqgħu jgħinu sabiex jagħtu tama lill-ġenituri u tfal oħra. Aħna rċevejna l-għajnuna tagħna żmien ilu, konna nafu x'ġifieri meta tkun hawnhekk. Żmien tagħna nixtieq impattih bħala nferraħ il-tfal oħra. Aħna meta konna dejjem minn żmien diffiċli, ovvjament sibna l-ħaddieħor li ferraħna f'dan iż-żminijiet diffiċli, ovvjament li għamlu magħna qed nippruvaw nagħmluh ma' ħaddieħor. Tkellimna wkoll mal-President ta' Puttinu Cares Angel Kuxkiri li spjegat l-impenn tal-fondazzjoni sabiex tferraħ lit-tfal u lill-ġenituri. L-impenn tagħna huwa s-sena kollha, però dawn iż-żminijiet xi ħaġa iżjed. Infatti ħadna ħsieb għamilnilhom parties, naħduhom xi attivitajiet ukoll differenti, bħal Porsche Ride eżempju, u għamilnilhom party ukoll kbir li stidinna anke l-aħwa fih. Nieħdu ħsieb bis-saħħa tal-ġurnaliża tal-poplu Malti intuhom iktar minn rigal wieħed għaliex dawn iż-żminijiet insiker ikunu għadin l-isptar ikun ħaqhom ħafna iżjed minn tfal oħrajn. Hija tkellmet ukoll dwar kif Puttinu Cares jibqa' ta' spalla għal Maltin u Lawċin, kif dalwaqt se jibda x-xogħol fuq binja li ġiet akkwistata riċentement fiċ-ċentru ta' Londra. Hija appellat ukoll il-poplu Malti sabiex ikun ġenerus ma' din il-fondazzjoni. Fl-aħħar mhux l-inqas tkellimna ma' ċkejken Thomas li ħal opportunità sabiex jawgura lill-poplu Malti il-milied it-tajjeb.